Il-ftiera Maltija flimkien mal-ingredjenti tipiċi u friski tal-bidwi u r-raħħal Malti se jkunu fosti tradizzjonijiet Maltin li bord appuntata apposta se jressaq għall-approvazzjoni tal-UNESCO biex jitniżlu bħala wirt kulturali intangibbli. Dan minħabba l-mod kif issir u l-mod kif titħawwar u anke għal fatt li jipparti mill-ikel tradizzjonali Malti li t-turist ifittex meta jżur pajjiżna. Flimkien mal-ftiera Maltija se tkun l-għana Maltija li dan il-bord approva sabiex issir is-sottomissjoni tagħha quddiem il-UNESCO kif jgħid id-Direttur tal-Kultura Mario Azzoppardi. Anke meta t-turisti jiġu hawn Malta ikunu jridu iduqu it-tradizzjonijiet Maltin, il-fatt illi ikollok tradizzjoni illi hija rikonoxxuta mill-UNESCO u allura impoġġija fuq il-wirt dinji, naturalment illi dak li jkun meta jiġi Malta ikun irid jesperjenza. U din xi ħaġa sa tgħin biex il-ftiera Maltija tiġi protetta, l-għana jiġi protett. Xhieda ta' dan huwa ġan li dawn l-aħħar snin qatt tagħhom aħawwar il-ftajjar lit-turisti li jżuru Rabat. Ftajjar meta dik turisti jgħidu da aħjar minn biċċa ribaj jew aħjar minn biċċa laħam. Da jgħidu li sbaħ l-ikel ta' Malta. Però t-turisti mhux il-bagets, il-ftajjar sasieħ. Din is-sena ser tkun il-ftiera u l-għana biss li tagħhom ser issir sottomissjoni b'oħrajn mistennija jitresqu fis-snin li ġejjin. Dawn it-tliet tradizzjonijiet issa tniżlu fl-inventarju ta' tradizzjonijiet Maltin ta' pajjiżna. L-inventarju tal-wirt dinji tal-UNESCO u għażilna li naħdmu kemm nifilħu biex irresqu kemm il-ftiera kif ukoll il-għana. Ħaresqu mitnejn li huma, ħaresqu waħda minnhom, jiddependi kemm se naħdmu, kemm in-nies li resquhom se jtuna l-informazzjoni. Irridu nagħmlu filmat, irridu nagħmlu file fuqhom dawn l-affarijiet u bħalissa huwa proprju għaddej dan il-proċess. Bekk flimkien ma' bosta siti ta' wirt storiku ikompli l-impenn biex il-wirt kulturali ta' pajjiżna ikompli ikun rikonoxxut mhux biss f'pajjiżna imma internazzjonalment.